Fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa ġie spjegat kif is-servizzi tal-kura paljattiva fid-dar tal-anzjani se jkomplu jissaħħu. Permezz ta' professjonisti varji se jkun assigurat kif il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani tagħna u ta' qrabathom tkun imtejba anke meta l-pazjenti joqorbu lejn l-aħħar stadji tal-ħajja tagħhom. Permezz ta' tagħmir ġdid u servizzi ġodda, l-anzjani mhux se jkollhom għalfejn jiċċaqalqu mill-ħum fejn jinsabu residenti biex jieħdu xi kura partikolari. Christian Zammid, konsulent li speċjalizza fil-kura tal-anzjani, spjegalna dwar il-benefiċċji ta' dan is-servizz. L-ikbar benefiċċju li ħajjeħdu l-anzjani huwa illi min ikun wasal fl-aħħar jiem jew ġimgħat ta' ħajtu meta jkollu sintomi li qabel ma konniex kapaċi nikkontrollawhom fil-care home u konna nibagħtuhom l-isptar, daw ħankunu nistgħu nieħdu ħsiebhom hawnhekk. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva, Renzo Di Gabriele, tkellem dwar l-aspett holistiku ta' dan is-servizz bis-sem ta' diversi professjonisti. Parti minn dan il-proġett tal-kura paljattiva huwa li wieħed jaħdem b'tim multidisciplinarju. Allura jinvolvi tobba, jinvolvi nurses, jinvolvi psikoterapisti għal meta ikollok l-ansjetà pereżempju, jinvolvi allied health professionals bħal fizioterapisti, occupational therapists, speech therapists, jinvolvi anka l-aspett reliġjuż, ġifieri ikun hemm l-aspett anka ta' reliġjon, għandna il-social workers fejn ikunu parti integrali mit-tim, spiżjara, ġifieri hemm tim multidisciplinarju li kollu ġi imħarreġ biex ikun jista' jagħti din it-tip ta' kura. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela tkellem ma' One News dwar l-impenn tal-Gvern fejn tidħol il-kura paljattiva. Ħanifrankaw lil dawn ir-residenti li kollhom jiċċaqalqu mid-dar biex imorru l-isptar fejn meta jkunu l-aktar batuti u vulnerabbli.